Il-funeral tal-Grammastru Fra Matthew Festing se jsir nhar il-ġimgħa 3 Diċembru fis-satejn ta' wara nofsinhar fil-Konkatedral ta' San Juan. Festing miet nhar il-ġimgħa li għadda wara li kien ħassu ma jiflaħx ġimgħa qabel waqt ċerimonja fil-Konkatedral. Dan il-funeral huwa meqjus bħala storiku għaliex ilu ma jsir funeral ta' Grammastru f'Malta il fuq minn 200 sena wara li l-Kavallieri ta' San Juan li kienu ħakkiema ta' gżir Maltin kienu tkeċċew minn Malta mill-Franċiżi fl-1798. Il-Grammastru Emeritu Festing se jkun qed jindifen fil-kripta tal-Grammastri fil-Konkatedral fuq offerta tal-Gvern Malti. F'din il-kripta hemm midfuna 11 Grammastru ieħor foston Jean Parisot de Valette li bena l-belt u All of the Winja Court li bena s-sittorijiet tal-assa mal-Kosta Maltija u kien wara l-proġett tal-Akwedott. Festing kien Grammastru tal-Ordni Sovran ta' Malta mill-2008 żdan lejn l-aħħar tas-sena 2016 feġġet kontroversja u fil-bidu tal-2017 kien kostret jirriżenja wara t-tilwima mal-Vatikan u l-Papa. Dan fuq kwistjoni li l-Ordni qassam kontraċettivi u mediċini meqjusa abortivi f'pajjiżi fqar. Dan il-każ kien qajjem kriżi fl-Ordni minħabba li dan jirrispondi dirett lejn il-Papa u fajnejn uħud wettaq qatt li mur kontra id-dottrina tal-Knisja Kattolika. Festing huwa Ingliż, studja l-istorja u fl-aħħar tax-xahar kellu jagħlaq 72 sena. Tul it-tmexxija tiegħu tal-Ordni huwa vjaġġa lejn 5 kontinenti biex saħħaħ ir-relazzjoni diplomatiċi tal-Ordni tal-Kavallieri ta' San Juan. Għal funeral se jqaddes il-delega speċjali tal-Papa l-Kardinal Silvano Maria Tomasi fl-imkien mal-Arċisqof ta' Malta, Monsignor Charles Scicluna.